Il-wirt storiku li pajjiżna huwa monibih huwa kbir. Parti minn dan il-wirt storiku li jattira interess qawwi fost ħafna turisti li ġu fostna huwa uniku fid-dinja. F'pajjiżna hawn iktar minn 60 bej siti storiċi u mużewijiet. Nofshom huma tal-gvern, bin-nofs li ieħor jitmexxew jew mill-Knisja jew mill-privat. Jirriżulta iżda skont l-aħħar statistika ppubblikata li l-viżitaturi f'daw siti storiċi imxerda ma' Malta u Għawdex naqsu b'12%. F'sena waħda biss il-viżitaturi fis-siti storiċi f'pajjiżna naqsu b'400,000 minn 2.2 miljuni għal 1,800,000. F'nofs l-2009 il-Gvern kien żied b'mod sinifikanti ħlasa dħul fis-siti storiċi prinċipali f'pajjiżna. Fost oħrajn idħul f'Ħaġar Qim u l-Imnajdra u t-tempji ta' Ħaldarxien ogħla bi kważi 300% waqt li dħul għall-ipoġew ta' Ħalsaflini ogħla bi ftit aktar minn 200%. Bil-kontra fl-Ingilterra fis-sena 2001 Gvern Laburista kien ħad deċiżjoni li jneħħi l-ħlasijiet għad-dħul f'numru ta' mużewijiet. Il-Gvern Ingliż beda jisponsorja daw il-mużewijiet bilan li l-kultura issir xi ħaġa għal kulħadd. Fuq medda ta' 10 snin il-viżitaturi lejn 17 il-mużew fl-Ingilterra żdiedu bi 11 miljun jew b'150%. Id-dħul għan-numru ta' mużewijiet fl-Ingilterra xorta waħda għadu bi ħlas huwa kkalkulat li mal-1.2 biljun euro jitħallsu kull sena mit-turisti biex jitlu fihom. Fl-aħħar snin sar xogħol fid-direzzjoni tajba biex il-valur tal-wirt storiku ta' pajjiżna ikun apprezzat iktar u jingħata attenzjoni ikbar. Kif jiġdu l-fatti iżda l-isfidi f'dan il-qasam għadhom kbar. Ewlenija fosthom dik biex ħafna iktar Maltin Wawċin ma jibqgħux iħarsu lejn dan il-wirt bħala xi ħaġa li għandha tinteressa biss lit-turisti.